B'nadar Taljan u Ingliżi jiddominaw kull fejn tħares: ma' karozzi, f'gallariji u f'istabiliment tad-divertiment. Meta wieħed jara dan kollu awtomatikament jistaqsi: għalfejn il-poplu Malti huwa daqstant maqsum fis-sapport tiegħu lejn dawn iż-żewġ timijiet? L-eruq tal-polarizzazzjoni f'pajjiżna tmur oltre mill-politika, hekk kif għal snin sħaħ il-pika bejn is-supporters Taljan u Ingliżi baqgħet dejjem tiddomina f'pajjiżna. Pika li ċertament il-lejla ser tkun qiegħda tilħaq il-milja tagħha bil-logħba li tant Maltin u għawċin ilhom ħerqan għaliha, logħba li għalina tista' faċilment tiġi deskritta bħala l-logħba tas-sena. Tkellimna mal-professur Raymond Mangione rigward l-oriġini ta' din il-pika mill-lat storiku bejn dawn iż-żewġ timijiet f'pajjiżna. Futbol beda kmieni Malta u jikkoinċidi ħafna mal-futbol Ingliż, imma Malta kellna kultura qawwija Taljana. Dik il-viċinanza mal-Italja ħallet l-impatt tagħha wkoll. Iġifieri dak li kien istituzzjonali politiku kienu kol at grassroots level f'termini anki sportivi. U l-futbol kien l-iktar sport u għet mil-qodma f'Malta u hemmhekk sabet ħafna espressjoni. Interessanti wkoll il-fatt li din il-pika bejn dawn iż-żewġ timijiet mhijiex xi ħaġa unika l-pajjiżna. Għandek ukoll, għandek fronti tat-Taljani mal-Ingliż u tiskanta jgħid anki l-gazzetti riċenti. Jgħidulek it-Taljani u l-Ingliżi fil-futbol speċjalment huma glamour stars huma glamour teams li attiraw ħafna popli anki li mhumiex Taljani jew Ingliżi strettament. Żgur li jibqa' l-fatt li din il-pika bejn dawn iż-żewġ timijiet saret parti mill-kultura tagħna bħala Maltin. Kultura li però bżonn li tagħti spazju akbar lis-sapport lejn it-tim nazzjonali Malti li f'ħafna każijiet sfortunatament jispiċċa jitlef l-importanza li bid-dritt jistħoqlu minna l-Maltin.